F'April li għadda, f'attività fir-Rabat Għawdex, il-kap nazzjonalista Alex Borg kien sostna li mijiet ta' mqawċin kienu qed imorru jirreġistraw ta' kuljum għand il-Jobs Plus biex jingħataw xogħol mal-gvern u kien sansitra bat li l-għawċin jirreġistraw u sostna li jekk jingħataw xogħol mal-gvern jiggarantixxi li jżommuh kemm il-darba ikun u Prim Ministru. Garanzija waħda, kuntratt wieħed. Serħu raskom, morru rreġistraw! Provaw itlu mal-gvern! Iżda ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO uraw li fit-30 ta' April li għadda kien hemm 134 qawċi reġistra fuq Part 1 jew Part 2 ta' reġistru u allura kienu qed ifittxu impjieg. Fil-31 ta' Mejju l-ammont żdied għal 137, ġifieri fi żmien meta suppost mijiet ta' qawċin żdiedu fuq reġistru tal-qatt fir-realtà kull ma kien hemm żieda ta' 3 qawċin biss, dan differenti minn Marzu 2013 meta f'Għawdex l-affarijiet kienu jitmexxew minn Giovanna De Bono li Alex Borg tant ifaħħara l-ammont ta' qawċin jirreġistraw kien ta' 742 waqt li żdiedu bi 33 persuna matul il-kampanja elettorali dak iż-żmien li jfisser li fi żmien Giovanna De Bono l-qawċin jirreġistraw kienu 5 darbit u nofs dak fix-xahar tal-kampanja għall-elezzjoni ġenerali li għaddiet u li waslet għal raba' rebħa storika għal Partit Laburista. Bekk ħareġ għal darb'oħra l-ingan tal-kap nazzjonalista matul il-kampanja elettorali li għaddiet. Dan l-istess bħalma statistika oħra riċenti kixfet li meta Borg sostna li l-gvern iddejjem biljun euro f'xahar kien gideb sfaċċatament. Fil-fatt f'dak il-perjodu id-dejn nazzjonali mhux tal-li żdied iżda naqas 133 miljun euro.